Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija nhar il-ġimgħa li ġej se tibda 12 edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball bris id-Dar tal-Providenza. Konferenza tal-aħbarijiet fl-istess dar ingħataw id-dettalji dwar il-maratona li se ssir fid-Dar tal-Providenza bejn l-ewwel u 3 ta' Lulju u li se tiġi inawgurata mill-President ta' Malta George Vella. Hawn 40 persuna se jkunu mqasmin f'5 timijiet li se jilagħbu għal 53 siegħa. Apparti minn hekk se jiġi organizzat ukoll spettaklu mużikali kull filgħaxija. Id-direttur tad-Dar tal-Providenza Dum Martin mikallef in-nota li minħabba l-pandemija, l-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi organizzati mid-dar kienu kważi waqfu għal kollox. Minkejja dan Dum Martin sostna li issa d-dar reġgħet lura n-normalità u l-maratona tal-volleyball se timmarka l-ftuħ ta' dawn l-attivitajiet tant bżonn jużi għal din id-dar. Dawn l-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi bħalma hija l-maratona tal-volleyball jgħinuna biex inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tar-residenti tagħna u hekk noffru servizzi residenzjali u għalhekk il-poplu Malti li ħajkun qed jgħin se jkun qed jgħin biex dawn il-persuni ikollhom l-ogħla servizz possibbli. Dum Martin ħabbar ukoll li fi żmien li ġej se jiġu rinnovati 4 appartamenti f'Villa Papa Giovanni fis-Siġġiewi. Iċ-ċermen tal-Kumitat tal-Maratona tal-Volleyball Emanuel Zammit spjega li apparti dawk li se jilagħbu hemm ukoll 200 voluntier wara dan l-avveniment u appella lill pubbliku sabiex jagħtu donazzjonijiet għad-dar. Nappella sal-poplu Malti biex għal darbohra jerġa' jkun ta' sostnen lil din id-dar tal-Providenza li tul daw is-snin kollha dejjem għenet lil dawn ir-residenti jgħixu ħajja normali u toffrilhom l-aħjar servizz u biex isir dan imma hemm bżonn il-fondi. Id-donazzjonijiet jistgħu jsiru fuq il-post jew billi wieħed iżur is-sit elettroniku sabiħlitati.org għal aktar dettalji dwar kif jista' jagħmel id-donazzjonijiet.